Fisem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Jeżis inġbarna flimkien biex tiċċelebraw it-18 il-ħadd ta' matul is-sena li fih il-mulej jistedinna għal-libertà tal-qalb biex ma nkunux marbutejn ma' dak li nippossiedu mal-flows mal-ġejt. Imma nġbarna wkoll il-lejla biex nroddu ħajr lill-Alla għat 18 sena illi Fader Gerard għamel hawnhekk f'dan is-santwarju bħala rettur. Min jaf kemm ġejt ħareġ miż-żmien mid-disponibilità tiegħu mill-ġenerożità tiegħu hawnhekk f'dan il-post. Inroddu ħajr lill-Alla u lilu għal dak kollu li jagħmel bih u li jagħmel bina flimkien mas-saċerdoti l-oħra li huma f'kuntatt f'ħidma ma' dan is-santwarju għażejs tagħna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej jkollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emin, billi ħallejt mirijieti ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalliequ mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma. Qari mill-ktieb ta' Koelet. Offruwa tal-fruwat, jgħid Koelet, offruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Għax dan jiġri, wieħed li jkun ħadem bil-għaqal u l-ħila u b'suċċess, ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabbat għalih. Dan ukoll fruwa u ħaġa mill-ar. Għax se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Omru kollu jbati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Dan ukoll huwa fruwa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Sarm responsorjali nwieġbu flimkien, mulej inti kont għalina ken minn nisel għal nisel. Mulej inti kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int reġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Ngħidu mulej int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma. Huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu jwarrad u jħaddar. Fil-għaxija jitbel u jinxef. Ngħidu mulej int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk kallimna noddu jem ħajjitna, sebex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek.
nejdu mulej int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Imlina kmini bit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna. Wetta iva xogħol idejna. Nejdu mulej int kont ken. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolissin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu il-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u rejba li hi idoljatrija. Tikdbux lil xulxin, intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Grek jew Ludi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Ħennin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu Mgħallem, għid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Ġesu wieġbu, ħabib, min qed nimħallef fuqkom jew qabbadni naqsmilkom il-ġid bejnietkom? Imbagħad qal lin-nies, iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu, x'se nagħmel? Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel? Qal, inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn kbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi, ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int. Dal-lejl stess jitolbu kruħek lura u l-ħwejjeġ
li ħejjejt għalik ta' min ikunu, hekk jiġrilu min jiġma' il-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm sabiħa din ir-risposta li ngħidu ta' kuljum għal kull qari tal-Evanġelju. Tifħir lilek Kristu. Infaħrek, nirringrazzjak għax il-kliem li qed tgħidli huwa kliem biex jiena niftaħ għajnejja. Biex jiena ma ninfixilx, huwa kliem li jdawwa lil ħajti. Dan huwa n-nisrani. In-nisrani jeżiex mhuwiex dak li jobdi l-kliem ta' Ġesu. Għax Ġesu Alla u jien bniedem allura noqgħod għalih. Jekk nirraġunaw b'dan il-mod, qed nirraġunaw kif jirraġunaw il-pagani. Imma n-nisrani huwa dak li jilqa' l-kelma ta' Alla u jħaddana għax jaf li l-kelma ta' Alla hija mera għal ħajtu, tmexxih. Tagħmlu bniedem ħieles, timlih bil-ferħ veru. Illum kif rajna, ibda mill-ewwel qari. Kollha nafuh għax mill-esperjenza tal-ħajja, il-ktieb tal-Koħelet jitkellem mill-esperjenza tal-ħajja. Fruwa tal-fruwat, jgħid Koħelet. U fruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Għax jiġri li wieħed li jkun ħadem bil-għalqa u l-ħila b'suċċess kollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tkun tħabat għalih. Dan kollu fruwa. Kollha naqblu fija żejn żgur. Imma billi ngħid għandu raġun, qed ngħixha. Ir-Re Alessandro l-Kbir, ngħidilkom storja ċkejkna. Jingħad li ftit qabel ma miet, ara kemm kien konkret, u dan aħna naqblu miegħu żgur. Ta' ordni biex meta jmut it-tebut tiegħu jintrefa' mill-aktar tobba u rrief ta' żmienu. It-tieni ħaġa ta' ordni biex fl-art nenjaddi ixerdu il-flus tad-depp mal-art. U t-tielet ħaġa talabhom biex iħalluh bidejh vojta l-barra mit-tebut. U t-talim għaliex ried dan. Għax tgħidilhom kunu għafu li anke l-aqwa tobba meta jasal il-mument tal-mewt ma ħajwaqqafhom ħadd. Ma jistgħu jagħmlula xejn. U li anke tkun sinjur kemm inti sinjur, dak kollu li għandek tħalleh warajk, kif qalilna Ġesu hawnhekk fil-parabola l-lejla. U bidejk miftuħa. Għax inti ħatmur bidejk vojta kif ġejt. Jiena ma naqbilx ma dan. Ma naqbilx fuq dak il-ġest tal-idejn vojta. Li meta tiġi l-mewt ma jwaqqafha ħadd iva. Li kull m'għandek ħatħallih warajk iva. Imma n-nisrani ma jista' qatt jidher quddiem Alla bidejh vojta. Jekk nridu nifhmu il-qari tal-lum, ma ngħidilkom għaliex ma nistgħu qatt nidhru bidejna vojta. Iċ-ċavetta biex nifhmu l-qari kollu tal-liturġija huwa l-kliem li smajna mill-Littra ta' San Pawl. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija fl-imkien ma' Kristu falla.
kemm hu kliem sabiħ li jimlina bil-kuraġġ. Meta mitna ma' Kristu? Fil-Magħmudija. Tistgħu taraw hemmhekk il-fonti imżejjem bil-ward. U minn segwu anke l-funeral ta' Noah rajtu fejn tpoġġa it-tebut. Għax bil-Magħmudija aħna mitna fi Kristu u ġejna mlaqmejn fih. Aħna ngħixu fi Kristu u allura bir-raġun San Pawl illum qed iħeġġiġna u qed jgħidilna kif qalilna Ġesu fittxu il-ħwejjeġ tas-sema. In-nisrani huwa dak li jgħix fid-dinja jinqeda b'dak li hu tad-dinja imma jfittex dak li hu ta' Alla. Għax aħna fi Kristu. U x'inhu? Int miet fi Kristu. Hawnhekk San Pawl juża l-kelma propju tal-irxost, anastasis. Jew aħjar, għejx ta' bniedem irxoxtat. Tgħix bħal bniedem il-qadim li jintinżajt fil-Magħmudija. Għejx ta' nisrani u l-nisrani minnu? L-irxoxtat. Tgħidli imma aħna kollha għadna rridu mmutu, imma n-nisrani ma jgħix dak ta' issa għal-futur. Imma dak li sħanejxu fil-futur ngħixuh fil-milja tiegħu illum. Il-ħajja tan-nisrani hija xi ħaġa sabiħa immens eżies, tafux. Fil-futur se ngħixu, ħankunu fil-glorja tas-sema. U llum qed jgħidlek fittex il-ħwejjeġ tas-sema. Ħalli inti llum tkun kuntent. Għax il-ħwejjeġ tal-art jisirqulek il-kuntentezza. Xi tfisser tgħix ta' Kristu rxoxt, ta' irxuxtat, bniedem ta' 8 jum. Tneħħi l-biża' mill-mewt. Taf li inti mhux għax inti aħjar minn ħaddieħor, imma bi grazzja ta' Alla meta jiena u int infittex il-ħwejjeġ ta' Alla u nipprova ngħixhom, allura qalbi ħatkun mimlija b'Alla. L-iżbal tagħna x'inhu li ħafna drabi nimlew qalbna b'dak li ħanħallu warajna. U ma nimliex qalbi b'Alla bi Kristu. U kif qedtilkom min jgħix ta' nisrani il-futur tagħna jallimna ngħixu illum. U ħanejdilkom ftit anke l-esperjenza tiegħi bħala rettura hawnhekk f'dawn is-snin. Jiena nistqar li Għalija ta' Pino kienet l-ikbar università, l-ikbar seminarju. Mhux il-ġebel, imma l-Ministeru tiegħu ta' saċerdot. Titgħallem tisma' l-Alla. Araw fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Qed issib mumenti fejn int hawnhekk ukoll fi skiet tisma' lill-Alla, tiftaħ qalbek għalih, titgħallem, titlob. Kemm nies jgħidulek Fader, jiena niġi hawnhekk ma noqgħodx imparla wisq għax ma tantx naf nitlob. Imma noqgħod fi skiet u nġarrab il-paċi. Qed ifittex il-ħwejjeġ ta' Alla. Qed ifittex il-ħwejjeġ tas-sema. Għaliex? Għax fis-sema x'se nkunu nagħmlu? Bidejna marbuta ma nagħmlu xejn. Fis-sema nkunu ngawdu il-preżenza ta' Alla. Imma l-preżenza ta' Alla nista' nagħmel esperjenza tagħha hawnhekk illum. Hawnhekk jiena ngħid li tgħallimt ukoll nisma'. U bdejt nara aktar avolja saċerdot, bdejt nifhem aktar u nħossa aktar l-importanza li nibni ħajti fuq il-kelma tal-Alla. Nitgħallem nisma' lill-Alla, nara x'irid jgħidli, nara x'inhu dak li jimlila qalbi.
nitgħallem nisma' lilkom, nisimgħu il xulxejn. Dini l-aktar ħaġa importanti jeżies li qegħdin disgrazzjatament bi pjaċir b'weġa ta' qalb qegħdin nitilfuha. Għax qegħdin infittxu dak li hu tal-art. U dak li hu tal-art iġalek taħseb għalik innifsek u tinsa lill-oħrajn. Imma min ifittex il-ħwejjeġ tas-sema jitgħallem jisma' lill-oħrajn. L-ieħor mhuwiex qiegħed hemm biex nippossedih, naħkmu, imma l-ieħor qiegħed hemm biex nisimgħu, biex inħobbu, biex ngħinu. Dan huwa s-santwarju ta' Pino Eżies. L-aħħar punt li nixtieq naqsam magħkom qegħdin ninġabru hawnhekk fl-Ewkaristija. Fl-aħħar tal-Qudiesa ħsibt ħafna wet x'ħanħalli warajja. Xi ħaġa tanġibbli. Jiena naħseb ħankun ħallejt żewġ affarijiet. Il-misteri tar-Rużarju hemm barra. Arra ma taħsbux li dawk saru biex inżejnu jew biex nieħdu r-ritratti. Għax ħafna għadhom jgħiduli kemm ġie sabiħ. Anka dawk għad jispiċċaw. Iż-żbuħija ta' dawk ta' x'inhu li lek qed jgħidlek ħares lejhom. U wara x'għamel Kristu Alla għalik. Il-misteri tar-Rużarju huma l-istorja tas-salvazzjoni tiegħi u tiegħek. U għalhekk inħeġġiġkom hawn ħafna familji, naf ħafna żgħażagħ li ħarġu anke mill-vizzju ta' droga. U kien jiġi jgħid li fader, jiena kemm domt f'din il-weġa min jaf kemm il-darba ġejt bil-moħbi bil-lejl u ngħid ir-Rużarju fl-10 ta' bil-lejl mar-recording li joħroġ kull jum fit-8:30 u fil-10 ta' bil-lejl. Min jaf kemm il-darba qatt arajjes għalli aħna l-aħħar bewsa nagħtu għal xulxin quddiem is-Santuarju ta' Pino. U kull filgħaxija niġu nitolbu l-Madonna biex tkabbar imħabbitna. Dawn huma l-ħwejjeġ tas-sema eżies. U l-aħħar ħaġa fit-tmiem il-Qudiesa se nofri kalċi. B'ringrazzjament il-Madonna. Għaliex il-kalċi? Għaliex jiena nemmen, skużawni, forsi ħawweġġakom ftit. Jiena nirraġuna kif irraġunaw l-imperaturi Rumani. Mu speċjali fit-tielet ir-raba' seklu. Hawnhekk qrib tagħna t-Tunizija kien hemm imperatur u li jeqlet lill-insara. U ma għamilx bħall-imperaturi ta' qablu beda jaqbad l-insara u joqtolhom. Imma ta' ordni biex iġib għandu qudiemu is-saċerdot, djaknu, katekisti. U meta ġabuhom lu qudiemu għalilhom għatuni il-kodba tal-Quddiesa. Għax hu għamel dan ir-raġunament. Jekk jien naħraq dawn il-kodba, dawn l-insara imutu bil-mod il-mod, imutu mewta naturali. Jekk jien ma nħallihomx jiċċelebraw l-Ewkaristija. Mhuwiex dan ir-raġunament li qed tagħmel id-dinja tal-lum. Qed tipprova taqtana, ittellifna milli niċċelebraw l-Ewkaristija tal-ħadd. U għadna, skużawni, imma għadna nirraġunaw bħal tfal żgħar, immur il-Quddiesa għax ta' bil-fors. Immur il-Quddiesa mhux għax ta' bil-fors, għax dik hija xi ħaġa tas-sema li tlaqqani ma' Kristu.
immur il-quddisa xalija il-quddisa hija neċessarja mingħajr il-quddisa jiena ninxef u immut. U għalhekk se nħalli dan il-kalċej biex infakkarkom. Jekk aħna rridu nibqgħu nies ħajjin u nfittxu l-ħwejjeġ tas-sema, ma nistgħux ngħixu mingħajr l-Ewkaristija. Għalija l-Madonna ta' Pino sa mill-ewwel talba li ktibt meta ġejt rettura hawnhekk kienet it-talba tal-preżentazzjonijiet ta' tfal. U f'dik it-talba hemm kważi tliet tietli u nagħlaq hawnhekk. Marija hija għalija għalliema u gwida. Ara taħsbu li tkun rettur ta' Pino u xi onur. Marija hija allura turina l-imħabba tal-Missier, l-imħabba ta' Alla. Marija hija għalliema tgħallimni nisma' lil Alla f'ħajti. Marija hija gwida li turini kif għandi nħobb billi inkun għaddej. Ma nafx tafux, ippritkajta kemm il-darba, l-isem ta' Marija ifisser maħbuba ta' Alla. Fit-tħabbira lill-anġlu tgħidlu hawn jien il-qaddejja tal-mulej, hemmhekk Marija tibdel isimha. U lill-anġlu tgħidlu jien naf li jien maħbuba minn Alla, imma jien rrid inkun qaddejja ta' dak Alla li jħobbni. Jalla aħna wkoll hekk il-Madonna tenna u tkompli turina li t-triq tal-ferħ hija t-triq tal-qadi, tal-fardal, li tkun saċerdot, li tkun rettur, li tkun isqof, li tkun raġel miż-żewweġ, mara miż-żewġa. Itlob lil Marija biex talbek tkun għaddej, għax hemm dik hija it-triq tal-ferħ veru. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wieqfa nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix twiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mimlijin fiduċja sħiħa fil-Missier tagħna tas-sema, li ma jonqosniex fil-bżonnijiet, fil-neċessitajiet tagħna, induru lejh u nagħmlulu it-talbiet tagħna.
Missier qawwi il-Knisja bl-Ispirtu tiegħek biex twettaq il-ħidma tagħha biss fuq dak li jibqa' għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għati l-għajnuna u l-faraġġ tiegħek lill-ġnus li huma imġarbin mill-gwerer u l-ġlied. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għejn lill-lonja tad-dinja biex mill-ġid tagħhom jgħinu lil minu nieqes mill-meħtieġ għal ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, tħalli qatt li norbtu ma' qalbna dak li jgħaddi u nwarbu lilek fil-ġemp. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddulek ħajr missier għaddis għaddoni tiegħek ma l-iktar għaddon ta' ibnek Ġesu li nsertatina f'din l-Ewkaristija u aħna se nrodduh lura lilek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tal-golqien kollu, fit-jubitek tajta dan il-ħobs li għedna fuqek, frotta l-artu xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina l-ħobs tal-ħajja, birek Alla għal dejjem. Fdejt. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-jubitek tajta tal-imbit li qed nofrulek frott tad-dinja xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina x-xorb tar-ruħ, imbirek Alla għal-dejjem. Għana mulej Alla tagħna u l-wien u għamel il-ġurnata l-sajt il-miserija.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u l-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fiha aħna ngħixu u nitħarku, fiha aħna u ta' kuljum inħossu fuqna t-tiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem, għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjemt lil Ġesu mill-imwiet, li bih nittamaw li nibqgħu ngawdu għal dejjem il-ġejt li ksibna bil-misteru tal-għejd. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewi int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U Alla tiegħi, u lej tiegħi, u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċ, inħabru l-ħew tiegħek mulej samati. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, l-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment il-familjari, il-ġenituri ta' Fader Gerard. Ftakar fil-benefatturi ta' dan is-santwarju, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk
insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawi, jitqaddes ismek, tiġi saltna ikun tritik kif fis-sema hekk tal-ard. Ħobsna ta' kull jum għatina aħfrilna dmujna bħalma naħfru lil-minu għatina iddaħħalniex fit-tiġri istaħlisna lid-dem. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi bil-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallini qatt ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. ħarsuni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Ibqa' għajn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġejt għatihom ukoll li jkun jissoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Qed nofri dan il-kalċi u huwa replika wkoll dal-kalċi tal-kalċi li uża il-Papa Franġisku meta kien fuq il-Fossus tal-Forjana, meta kien hawn fostna. Huwa replika, mhuwiex il-kalċi oriġinali, huwa kopja tiegħu. U ħassejt li għandi nikteb hekk. Bratta ħajr lill-Omna Marija ta' Pinu fit-tmiem il-ħidma tiegħi bħala rettur tas-Santwarju Nazzjonali tagħha sena 2007 sena 2025. Nerġa' ntenni dak li jettilkom. L-Ewkaristija mhix ta' bil-fors imma hija neċessarja. Mingħajrha immutu, mingħajrha ma ngħixux. Qedtilkom li ma naqbilx mal-idejn vojta li ried ir-Re Alessandro l-Kbir. Għaliex? Għax in-Nisrani ma jidirx qudiem Alla bidejh vojta. Imma ħajjider qudiem Alla b'dak li huwa f'ħajtu mhux geddes kif qalilna l-Vanġelu, b'dak li f'ħajtu huwa ta' nidru qudiem Alla b'kemm aħna għenna lil xulxin, b'kemm aħna smajna lil xulxin, b'kemm aħna ħabbejna lil xulxin, kemm aħna qdejna lil xulxin. Dak li se jibqa' għax dawk huma ħwejjeġ tas-sema u mhux tal-art. Grazzi partikolari lill-isqof, lis-saċerdoti li għal dawn is-snin kollha bdew hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu u jkomplu jaqdu jagħtu s-servizz tagħhom. Grazzi m'għandix kliem biex ngħid grazzi lil ħaddiema li konna verament familja. Grazzi lil tant volontiera li jgħinuna. Tibqgħu f'qalbi u f'talbi. Grazzi. Għannom ta' Monsignor Isqof Anton Tewma, il-saċerdoti li naħdmu f'dan is-santwarju, għannom ta' dak kollu u għal dak kollu li Fader Gerard għamel mal-Knisja kollha, partikolarment il-Knisja Fawdex, ħantuħ din il-pittura oriġinali għax żgur li se jozza u kull meta jħares lejn dan il-wiċċ għażiż jiftakar verament li dak kollu li jagħmel se jibqa' u jibqa' ġej minn Alla. Mill-ġdid nawgurawlek, nitolbu għalik u nittamaw li din il-pittura toġbok. M'hemmx għalfejn inkompli nżejt mad-diskorsi li diġà saru, is-sentimenti tagħna l-koll huma maqogħdin flimkien, sentimenti ta' ratti l-ħajr, sentimenti ta' talba u sentimenti wkoll ta' akkoljenza, aċċettazzjoni tal-kelma tiegħek, il-kelma li qedtilna waqt l-omelija, kemm kienet kelma sabiħa. Hekk li ta' Pinu għalmek tisma', ta' Pinu għalmek tidħol fil-problemi, fid-diffikultajiet tal-ħajja tan-nies, ta' Pinu kienet skola, kienet università.
kollox nixtieq inħallikom bil-kelma li tagħna Father Gerard. L-Ewkaristija mhix obbligu imma l-Ewkaristija hija n-nifs tagħna. Jalla kollha kemm aħna l-koll kemm aħna nifhmu kemm hi xi ħaġa sabiħa u kemm hi importanti għal ħajjitna. Grazzi mill-qalb. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu. Sentemmu din l-Ewkaristija billi nidħlu fil-kappella, aħna s-saċerdoti ngħidu t-tlet Avamarijiet lil Madonna u nkantaw is-Salve Reġin. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberkenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberkenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, aħseb fuqna dejjem żomm. Salve Regina, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle, eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Kun infaħħar Ġesu Kristu.